Mara għet nżam taħt għassa stretta fl-isptar Bater Day wara li allegatament inqabdet id-daħħal id-droga fil-ħabs. Min informazzjoni li kiseb One News jirriżulta li l-kas seħ it-tnejn għal-ħabta tal-5.9 ta', ta wara ta -war nofsenar. Min stħarriċ li jgħamil One News jirriżulta li l-mara li kienet set għamil vista li l fil-ħabs ta' Kordin me ta' għam suspet fija wa minn xie uffiċjali tal-ħabs. Nifmu li s-suspet waqa wara li l-mara dirett timxib mod Stramp wara li twaqqet saret fiċċija fuq qabel droga tinstab fil-parti privata tagħha. Wara li l-mara natat fidejn il-Pulizija hija tieħdet l-isptar Mater Dei għal xikura. Il-mara t titressa il orti fis sijat illi ġejjin. Intant wara li saret din is-sejba l-uffiċjali tal-ħabs għamlu tfittxija mod spontanju f'qatt ta' ċellel fejn fċella minnom fil-pussess ta' priġunier instab telefon ċellulari u SIM card. Intant, one news One format li il-rapport dwar l-allegata abuzi li seħ fil faċilità korrettiva ta' kordin fil-7 ta' april li għadda u konkluż. konkluz. Nifmu il-li matul il-ġurnata tal-ħamis il-Ministru għall-Internu Sigurta Nazjonali Manuel Malija sejkunet sejjaħ konferenza tal aħbarijiet u jipodġi għal pubbliku il konklużjonijiet ta' dan il-rapport. Il-Ministru Malija talab il-rapport jitlesta sa l-4-24 april u għan News għan format il-li il-rapport inata fedejn il-Ministru l-4 stess. Il-Ministru Manuel Malli kien ħatar li direttur tal-Rati ċivili u Tribunali Frank Merciqa bħala ċerperson tal borta Investigazzjoni. bizoċ membri l-oħra u ma il-lex direttur tal-Protezzjoni ċivili Patrick Murgo u direttur tal-Probation u Parol Natalino Attard. Dawn intalbu sabiex jistabilixxu min kienu l-uffiċjali nieqsa x'kien telqu minn fuq il-post tax-xogħol jekk kienx drabi oħra li sar abu simili u minn min. min u man talbu kol sabiex jizzaminaw il-filmati ta' CCTV u anka il-logbooks mizmu mill uffiċjali għassa ma gate jew inkellha ma gates oħra fejn hemm aċċess għadħul u l-ħruċ ta' impiegati u gwardjani.